Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Il-program, jek tiftakru il-ġimgħa l-oħra, tkellimna fuq iż-żewġ Pawlijiet, Pawlo Sejkel u Pawlo Di Gabriele, u llum daw it-tnejn tant kienu għannejja kbar u fi żmienhom tant ħallew influenza qawwija fuq iż-żgħażagħ u tfal li semgħuhom li xira nerġgħu nitkellmu fuqhom, insammawhomkom, però d-darba mhux weħdhom, d-darba ma' għannejja oħra li forsi dak iż-żmien kienu għadhom żgħażagħ mhux bħalhom tal-età tagħhom u nikkummentaw xi ftit fuqhom. Ġajt miegħi kif qedtilkom il-ġimgħa l-oħra li kolli Mikel Gumbo, l-Iskej, u Giuseppe Spanjol, Zejtuni, u dawn naturalment ġus sew qed ngħid li intu qed iddoq dak il-ħin. Dina qegħdina xejn waħda di żigara li għandna hawnhekk. Meta saret, jekk tiftakar, fejn u min kontu l-kitaristi. Di żigara lejla fuq 25 sena. Maħna. Kunna minnija għand menu żejtun. Sawa. U fija qegħdin għannu Paolo Kalora. Zarenta Vestru Paolo L-Bies u ta' Sejka Zeppe ta' Sejka u Salvo Solori. Sawa. Għala din tajja għalix tlieta mietu u tlieta ħajjin. Ndoqqu jien u t-taqqala, jien Giuseppe Jellu u l-taqqala u jien Giuseppe Spanjol u mara minn għalija minn iċċerza barra kien hemm Grazzju Spitjari tal-Michael. Sawa. Mizzejtun ukoll, sawa. U dina, ħana tkellmu fuq dis-sera tal-isaret, jew dis-sjana li għamiltu. Dina kontu miftehim jew kummerzazzjoni ġejtu hekk? Le, miftehmin. Għax sitta qegħdin? Miftehmin u kien hemm ħanut b'kamra nies. Sawa. Għax miegħu kien jistiten l-Annaj, kien jagħti Pawlu l-Annaj, jirħi bidej Pawlu l-Annaj, u Pawlu l-Annaj kien il-qroqqa. Jġiblu il-merħla. Il-qroqqa kifejn tifhem li għajt il-kalora u jemxu. Merħla ta' nies fejn jkunu huma. Issa normalment għax inti għandek l-esperjenza ta' daw is-snin kollha plana. Meta jkunu sitta, da kif jirranġaw bejniethom, jew kif jiġi? La jitlu jissalbu weħedhom. Jissalbu weħedhom. Imma qabel ma jibdew jannu jew dak il-ħin stess. Kif tiġi? Min jidħol? Imorru isibu postom. Sewa. U għakien ħankellem palmu ma Pawlu għati kellem il-kalora għed. Sewa. Allura Pawlu, jew kalora, iħellit nem bejnietom. Sewa. Biex jiġu fl-impjien. Ftemna. Jilum salbin. Kol biħat ebbes nem. Kważi ma jisa miftema, biex miftema bil-kwit. Għatifimni. Tiġi waħed għambat. U ġieli ikonem fejn kif jaslu jpuġġu. Jibqaw ma jibqaw. Sewa. Jiġu għall-ridi, mela Imma l-affori kienet kunek. Jekk Pawlu ridi kellem il-kalora, Pawlu jufri għandu jintafa. Jaħsiblu speċi. Ħalli nismaw daqxie waħda ma nitkellmu ftit ieħor.
Smajna silta ġmiela u Zeb naħseb wasal il-ħin ngħidilna xi waħda x'kienu qegħdin l-argumenti tagħhom bejnhom x'kienu daw. Dawn qegħdin imqabdejn tlippuri. Sitta. So. Pawlu Rannej qiegħed janni ma' kalora għandhom argument fuq iż-żwiemel. Franċiż u Taljun. Pawlu Franċiż u kalora Taljun is-suġġett hekk kien. Tasika, Zeppesika u Salvo Solori edin ifaħruhom għax wieħed qed jgħidlu daw il-marsa żejn huwa. Fimni, insomma qegħdin jifaħruhom it-tnejn. Jifi ovvjament mhux kulħadd tar-rasu par it-tnejn jinfluwenzaw il-xulxin. Qed jinfluwenzawhom hija. Sewa. U il-Bies, Pawlu l-Bies u Zerenta Vestru, għax Pawlu l-Bies qatt qisu jarmi ruħu.
Użerin għallu għat jgħidlu uħroċ għanni ħan għersek minn din iċ-ċiera, uħroċ mija għanni. U ħafna għana minn dun. Dak il-pozizjoni taħħom. Tajjeb. Zikar illa sabiħa din. Mikil, xkun sa tajli l-ewel? Jena darba mort smajti għan il-Pawlo Lanaj, darba mort ħarta xil nisimaw. U għallu għadu maġiġ Pawlo Lanaj. U nisma zaħzu, għallu mar fejdu du tmurru għalli issa malax minn insana duk ħajanni. Insomma, daqqa wahda insomma għaddew xorx minn ta' nara ġej ma zeppi sejka din niftakar dak-nar. U għallu ma li daħġa għallu għatjajru kxeħla għandek minn insana, insomma kien sajanni. Ma nafx minn kien dak-nar kien sajanni, għaxin setu minn kien sajanni, u janni ma dazzazu. U niftakar nafla għallu dik l-għanja, għallu li tridni, għallu jena u inti sanannu għanja. Nibdew nannu xijanja, biex jismana minnum bijat. Għallu nafli l-ektani 20 sana u laqqa sanja ma taftijat. Għallu issa kompli l-nżazoħ. U ma kompli jiexet jeda nżazoħ. Għallu għatta xjamil l-ektat minn sana. Zammu speċi. Għadibiri, klimi xieħżon fiħ. Ekku. Mela. Għalli nisimaw sil-toħra mela mill-dina zigħella sabiħa li għanna.
is-silta l-oħra smajna dawn żeb naħsibina komplew bl-istess suġġett ta' qabel mhux veru. U issa nażat l-aħħar kelma li għadu kif qal palessa Solari, Salvu, qed isemmi l-judges. Kalora semmi għadik. Ninu kalora semmi. Għas-suġġett baqa għax din is-sija sħiħa fuq l-istess suġġett. Sawa. Tibqa sejra kollha di is-sija sħiħa. Is-sitta li huma allura. Is-sitta baqgħu sejrin. Sawa. U normalment u bħala għana sija jdum jew inkella. Bħala għana ir-regola sija. Sawa. Għatifimni. Għawek kellhom is-sittana għannew tajjeb u għannew ħagġidilhom sija veru li sabiħa. Zigarella tixet waħedu. Sawa. Ħalli mela nkompluha.
b'dik l-anja ta' Salvu Kalora, jina Salvu Sulur. Salvu Solari, għandek raġun. Jina nirringrazzjakom li tajnikom dan ir-rigal sabiħ li jisimaw da s-sita għannejja li 3 mejtin li taħajjin, imma fl-istess kien ukoll għandna sija mill-laqwa mimlija ħafna tifsiriet, ħafna simbolizmi u ħafna kummenti. Jien nirringrazzjakom Mikil u Zeppi. U grazzi wkoll. Mid-daqqa hemm it-taqora għalleħ fil-lukol. Sawa. U grazzi u l-Michael għalleħ fil-lukol. Sawa. Jien baqaj minnu. Mela, inti t-xerta l-intqal mela. Nirringrazzjakom u nistedinkom is-semja għal-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.